Fl-istess ħin li Adrian Delija kienet jindirizza lil ġurnalisti fil-Gażin Nazzjonalista ta' Birkirkara, il-Partit Nazzjonalista ħabbar li nhar it-tnejn se ssir laqgħa urġenti tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser li 5 ijiem qabel l-elezzjoni għall-kap u anki meta diġà bdiet il-votazzjoni bikrija tal-kunsilliera li se jkunu imsifrin, il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista mistenni jiddeċiedi x'passi se jieħu fuq Adrian Delija. Dan wara li inizjalment ma sarx due diligence fuq l-4 kandidati għal kap nazzjonalista. L-Amministrazzjoni Nazzjonalista se tiltaqa' wara li rċeviet talba mant il-Kunsillier ta' Witilajn Charlotte Kassar. Kassar li sorsi qrib id-Dar Ċentrali qalu li dan l-istazzjon li qed jintuża biex l-establishment nazzjonalista isib tabat suwed fuq Adrian Delija kien kandidat nazzjonalista fuq it-tieni distrett. Intant, f'konferenza oħra tal-aħbarijiet li sejjaħ il-kandidat tal-kap nazzjonalista Adrian Delija, reġa' ħareġ fil-beraħ li dik suppost illieqa bejn 4 tieħbieb minflok taqbida mimlija attakki li ġejjin minn kull naħa. Fid-dawl tal-attakki li tisofri, Adrian Delija qal li kien Frank Portelli biss li urih is-solidarjetà waqt id-dibattitu. L-ebda mill-kandidati l-oħra murewa, il-Partit Nazzjonalista tmexxija tiegħu. Bħalissa Adrian Delija jinsab attakkat mill-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizja li allegat li għandu kont bankarju f'Jersey u li fih daħħal miljun sterlina mill-prostituzzjoni. Fuq l-adba tal-qorti, Delija qal ukoll li hemm nies għoljin fil-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista li ma jriduhx kap. Għalfejn fuqi biss lil min qed indejjaq jien.